F'Mejju ta' din is-sena il-Gvern għażel li jbiddel l-isem tal-Kunsilli Lokali biex jibda jsejħilhom Gvern Lokali u bekk xi ħaġa li kien beda Gvern Nazzjonalista ibiddilha biex ta' parsi saret tiegħu. Iżda fid-dokument tal-budget f'106 paġni il-kelma Gvern Lokali ma semmiet imkien. Mhux tal-li hekk tal-li apparti li sejħilhom Kunsilli Lokali f'dokument sħiħ tal-budget alloka biss paragrafu ta' 7 linji dwar il-Kunsilli Lokali li jsemmi biss ir-reġjuni u l-IBINS. Settur tant importanti għal pajjiżna li kważi ġie minsi għal kollox mill-Gvern. Dwar dan kollu affaċċjajna lill-Ministru Owen Bonnici li taħtu jaqa' d-Dekasteru tal-Kunsilli. Domandi ta' Net News li saru eżattament wara li anke f'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-budget semma biss il-ġustizzja u l-kultura fejn darb'oħra nessa il-Kunsilli Lokali. Lil-Owen Bonnici rejnieh ukoll iswed fuq l-abjad kif il-Gvern naqqas b'mod goff l-allokazzjoni ta' fondi għal Kunsilli Lokali. Il-line item dwar il-Gvern Lokali u anke il-Direct Allocation tnaqqset fl-aħħar sentejn mill-Kunsilli Lokali għaliex? Il-Kunsill Lokali nataw żiediet importanti ħafna matul is-snin biex jisaħħu l-operat tagħhom. Ġifieri ma naqbilx ma' dan l-assessment. Ma dan għax kif hawn miktub fuq id-dokument. Aħna nkunu l-opportunità nispjegaw kif dan mhux minnu anzi se jkun hemm miżuri u dawn ħanispjegawhom fil-jiem li ġejjin illi se jkomplu jsaħħu l-għajnuniet lill-Kunsill Lokali. Il-Ministru mhux talli nesa dan is-settur fil-budget ista' talli qed imeri n-numri li ħarġu mill-Ministeru tiegħu stess fid-dokument uffiċjali tal-budget fejn jidher ċar li l-flus għall-Kunsilli se jonqsu b'aktar minn 2 miljuni.